Kollox jinsab lest biex fjum ir-Repubblika u koll is-Sibtu l-ħadd li ġej jintlaħaq il-qofol ta' ċelebrazzjonijiet li se jfakru l-50 sena ta' Malta Repubblika fi Pjazza San George il-Belt. Il-pjazza li 50 sena ilu kienet l-isfond tal dan il-moment kruċjali fl-istorja ta' Malta, bl-istess mod kif se tkun l-isfond tal-ispettaklu li tħejja u li se jirrakkonta l-istorja ta' Malta u l-poplu tagħha. L-ispettaklu l-istorja aħna se jkollu tħul bxejn. Matul dawn l-aħħar ġimgħat permezz tal-kampanja L-Istorja Int ingħatat dimensjoni personali u umana lil din il-festa. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici żar l-aħħar tħejjiet fi Pjazza San George. Owen Bonnici qal li dan l-ispettaklu mill-Maltin għal Maltin se jagħti ġieħ uniku lil passat tagħna bħala poplu. Jiena gburi bit-talent Malti illi mhux biss se jkun qed jeżibixxi dak li jaf imma anka mill-lat organizzattiv u loġistiku. Il-poplu Malti wawċi se jara ċelebrazzjoni mill-isbaħ waħda mill-isbaħ li qatt għamilna fl-aħħar snin u bix-xiera għax qed nitkellmu fuq 50 sena anniversarju minn mindu ir-Repubblika ta' Malta twildet, minn mindu il-kap ta' Stat Maltana huwa Malti bħali u bħalek. U allura aħna rridu li din iċ-ċelebrazzjoni tkun ċelebrazzjoni ta' għaqda. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Franza Ġus, għalli permezz ta' dan l-avveniment, Festivals Malta tinsab impenjata li minn barra li tiċċelebra l-50 anniversarju ta' Malta Repubblika tagħti pjattaforma biex twassal is-sinifikat ta' dan il-jum tant importanti fl-istorja ta' Malta. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara sostna li l-preparamenti għal-ċelebrazzjonijiet ilhom għaddejjin ix-xhur u issa wasal iż-żmien li dan jitwassal lil poplu Malti. Iċ-Chairman tal-Festi Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali Liam Gawci għalli l-ispettaklu l-istorja aħna se jkun il-qofol ta' kampanja edukattiva li ġiet varata ftit jimilu fl-okkażjoni tal-50 anniversarju ta' Malta Repubblika. Fl-aħħar jiem ukoll tnediet il-kanzunetta uffiċjali bi kliem ta' Joe Julian Farrugia u mużika ta' Elton Zarb bl-isem ta' Aħna Malta din tiġbor fiha wħud mill-aqwa talent lokali u tirrakkonta kull ħaġa li tagħmel lill-poplu Malti gburi li hu Malti.